il-Marsa, partijiet ta' Ħalqormi, iż-Żejtun, Santa Luċija, partijiet mill-Gudja u anke Marsa Skala. Dawn huma biss ftit mill-lokalitajiet li matul il-lejl li għadda reġgħu spiċċaw bla dawl. F'xi postijiet bħal Wietilgħin sas-6 ta' filgħodu id-dawl kien għadu ma ġiex. F'postijiet oħra il-provvista inqatet biss għal ftit minuti u meta reġa' ġie id-dawl ħafna esperjenzaw ħsarat fl-appliances tagħhom. Affaċċjata bid-domandi tal-ġurnalisti, il-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli saħqet li l-problema ġejja mid-distribuzzjoni u li qatt m'hemmx idea ċara dwar meta l-Gżejjer Maltin se joħorġu minn din is-sitwazzjoni. Għandna issue ta' low voltages f'ċertu areas li rridu jiġu indirizzati kemm jista' jkun malajr. U hija xi ħaġa li se tieħu iż-żmien. Bla dubju ta' xejn li din is-sitwazzjoni jum wara l-ieħor qed toħloq frustrazzjoni enormi fir-residenti li qed jispiċċaw fid-dlam u fis-sħana tremenda. Fuq il-medja soċjali, persuna li toqgħod il-Gudja kitbet li dan il-tuħ kollu juri li l-proġett tat-tanker tal-gass seta' ma sar xejn. Oħra esprimiet il-frustrazzjoni tagħha billi sempliċement kitbet imisshom jistħu. Lena Malta min-naħa tagħha qed tgħid li ż-żieda qawwija fid-domanda li kellha f'dawn il-ġimgħat u b'mod partikolari temperaturi għoljin ikkawżaw ħsarat fuq is-sistema tal-low voltage. Kien għalhekk li f'xi żoni tpoġġew generators ħalli iħadmu is-substations. Fis-sajf dejjem ikollna sħana, allura kif din id-darba hija sħana u darba oħra ma ġara xejn? Naħseb qed tirrealizzaw kolli għaddejjem minn heat wave. Jiġifieri inti meta jkollok heat wave għandek pressure iktar fuq is-sistema tad-dawl. Kif spjegajt qabel, is-sitwazzjoni għalija mhijiex aċċettabbli u qed nitlob min-naħa tal-Lena Malta li jkollhom pjan biex din tiġi indirizzata. Kien Kutajjar, Net News.